Min kien Don George Grima? X'kienet il-missjoni tiegħu? Don George Grima kien jgħix l-Evanġelju kuljum. Jien kont bil-ġuħ u inti tmajtni. Jien kont bil-għaġġ u inti sqejtni. Kont barrani u lqajtni. Kont qeri u libbistni. Kont marit u ġejt tarani. Kont fil-ħabs u ġejt iżżurni. Il-musical Grazzi Don George. Tifkira tal-missjonarju Don George Grima li tant ħadem fost l-ifqar fost il-fqar. Ejja u wara l-esperjenza tal-iktar momenti sinifikanti ta' dan il-missjonarju Awġi. Baqa' biss ftit biljetti għaż-żewġ produzzjonijiet se jittellew fl-Oratorju Don Bosco. Nhar is-Sibt 8 ta' Frar fis-7:30 ta' filgħaxija u nhar il-Ħadd 9 ta' Frar fis-2:30 ta' wara l-ofsinhar. Għal biljetti ċemplu fuq 21 55 64 53 21 55 64 53 jew inkella fuq 79 85 36 11 79 85 36 11. L-esperjenza ta' Don George trid tibqa' għaddejja. Mela ejja ħalli inti tkun parti minn din l-esperjenza.